Il-ħamis fil-għaxija bdiet tiltaqa' l-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Il-konferenza se tibqa' għaddejja b'sessjoni s-sibt u tiġi fit-tmiema il-ħadd filgħodu. Fis-sessjoni tal-ħamis ġew ppreżentati ir-rapporti amministrattivi minn diversi uffiċjali tal-Partit Laburista fejn taw rendikont tal-ħidma li saret minn diversi dipartimenti u friaj tal-partit. Il-kap eżekuttiv tal-partit Gino Kawki ara rapport finanzjarju u ta' stampa ċara u dettaljata tal-ħruġ u dħul li kellu l-Partit Laburista matul il-kampanja elettorali. Id-delegati approvaw dawn ir-rapporti kif ukoll il-ħatra ta' awdituri. Matul il-konferenza saru interventi minn uffiċjali tal-amministrazzjoni li temmew il-kariga, kif ukoll is-suċċessuri tagħhom li issa se jokkupaw il-ħatri ta' President, Segretarju Organizzattiv u Segretarju Internazzjonali. L-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista ġiet fit-tmiema b'diskorsi miż-żewġ deputati mexxejja Lewis Grech u Tony Abela. Għadna qabel l-elezzjoni li rridu niqpaw viċin iċ-ċittadin se nwettquh. Fil-fatt, fil-ġimgħat li ġejjin se nħabbru sensiela tal-laqgħat li se jsiru ftit tax-xhur oħra bejn il-ministri rispettivi u ċittadini biex jingħata rendikont u nsommu dak li aħna konna qed insejħu relazzjoni onesta maċ-ċittadin. Id-deputat Prim Ministru u deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Lewis Grech sostna li l-prinċipji li tant saħaq fuqhom il-Partit Laburista fil-kampanja elettorali se jibqgħu jiggwidaw il-ħidma tal-Gvern. Lewis Grech semma bosta inizjattivi li dan il-Gvern beda jaħdem fuqhom matul dawn l-aħħar ġimgħat, fosthom it-twaqqif tal-Kunsill Konsultattiv sabiex jipproponi aktar drittijiet ċivili, is-sejħa pubblika għal proġett tal-enerġija, it-traħis fit-tariffi tal-MEPA u bosta affarijiet oħra. Minħa tiegħu id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela qal kif il-mexxej Laburista Joseph Muscat adotta metodi ġodda u friski li xi kultant kienu riskjużi, però sussegwentament ħallew il-frott tagħhom għax ingħata raġun. Tony Abela saħaq li hemm bżonn li nżommu saqajna mal-art u rridu nkunu umli man-nies. Meta il-partit ifun fil-gvern mhux saqajna biss rridu nżommu mal-art, imma nkunu imbeħ fuq idejna wkoll. Irridu nkunu umli man-nies. Tony Abela qal li m'għandniex naraw l-ċuħ u għalhekk hemm bosta nies li huma kompetenti li għadhom jaħdmu mal-Gvern għax huma kompetenti. Id-deputat mexxej tkellem dwar ir-riforma kostituzzjonali li se tkun imnedija minn hawn ftit ieħor u saħaq li din ir-riforma missa ilha saret mill-1987. Fl-aħħar nett Tony Abela qal li jrid ikun hemm differenza bejn gvern u partit. L-obbligu tagħna huwa li niġbdu l-attenzjoni fejn il-gvern ma jwettaqx u nikkritikaw jekk ikun hemm il-ħtieġa. Matul il-jum tas-sibt issir il-votazzjoni għat 12 membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista minn fost l-20 kandidat li ġew nominati għal ħatra ta' membri fl-Eżekuttiv Nazzjonali. Din il-votazzjoni se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija u f'Għawdex mill-11 sa' satejn ta' wara nofsinhar fiċ-Ċentru Laburista fir-Raba ta' Għawdex. Is-sibt ukoll għandha tiġi konfermata l-ħatra tal-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista tilħaq il-qofol tagħha fis-sessjoni tal-ħadd filgħodu bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat.